Il-ħajjolet 105% u minflok se jiraħsuha b'15%. Dak li tħabbar huwa kollu propaganda. Dawn kienu uħud mill-kummenti tal-pubbliku in ġenerali għar-riforma tal-prezzijiet li ħabbar il-Gvern. Minkejja li f'din l-aħħar ġimgħa l-Gvern ħabbar skema ta' roħs tal-prezz ta' 15-il prodott tal-ikel fosthom il-kapuljat, kafè u għaġin tal-penne. Il-poplu mhux qed jemmen li din l-iskema se tgħin fil-ġlieda kontra l-effetti tal-għolji tal-ħajja. Aparti minn hekk il-poplu se jkollu li jistenna sal-ewwel ta' frar sabiex jara eżatt kif din l-iskema se taħdem. Skema li qasbis inkluditi ikel essenzjali bħal ħobs, ħalib frisk u putir fost oħrajn. Saħansitra qas frott u ħaxix frisk mhu inkluż mal-lista. NetNews kellem ma' diversi persuni fil-belt li qasmu magħna l-ħsibijiet tagħhom dwar din l-iskema l-ġdida. Diversi persuni jistostnu li mhux vera se tkun qed torħos ix-xirja ta' kuljum minkejja li se jorħos il-prezz ta' ċerti prodotti. Il-Gvern għadu kif ħabbar skema ġdida dwar ir-roħs tal-prezzijiet. Inti temmen li vera ħajjoħsu l-prezz tax-xirja? Dak mhux issa nkun naf jien. Laqqas wara l-ewwel ta' frar ta' meta tagħmel il-kont quddiem il-counter. Hemmhekk tinduna jekk rabħsux vera jew le. Għaliex ma nistax nifhem jien kultant ngħid daw kollha huma propaganda. Ma naħsibx li ħadd torħod ix-xirja iħabbru ftit u l-oħrajn mhumiex imniżlin ta' kuljum bażiċi. Ma nafx b'xi toħros għax għoliet 100% u ħatorħos b'50% u mhux kollox. Għandek detergents mhux sa joħorsu. Ngħidlek li naħseb kif konna ħanibqgħu li ma niżżirx li ħajbqgħu inna nibilgħu il-Maltin u l-poplu ilu jibla 10 snin u ħanibqgħu naħseb jien. Oħrajn qalulna li l-prodotti li hemm fil-lista mhumiex biżżejjed u kien jeħtieġ li jkunu inklużi iżjed prodotti essenzjali li jintużaw ta' kuljum. Prodotti li l-Gvern nesjhom kompletament. Fil-lista ma kienx hemm inklużi prodotti bħal ħalib u l-ħobs frisk. Inti temmen li kellhom ikun hemm affarijiet oħrajn fil-lista? Nemmen hu. Ifhem dawk huma affarijiet li huma ta' kuljum. Qed tifhem u l-drisek dawk għandek jew m'għandekx tittixxihom dawk hu ħalib għall-massiriel u ħobs u hekk. Diversi ekonomisti sostnew ma' NetNews li b'din l-iskema se jkun hemm roħs ta' 15% fuq il-prezz rakkomandat. Bekk supermarkets kbar li tiġu għandhom il-prezz ridott se juru bidla vera minima fil-prezzijiet. Bekk kif propju qalu diversi persuni li tkellmu ma' NetNews, l-effetti ta' dan ir-roħs ftit se jinħass mill-Maltin.